Il-Partit Nazzjonalista qed jagħmel proposti radikali biex jgħin l-industrija tal-manifattura u l-negozji żgħar u medji kif ukoll favur il-ħaddiema f'pajjiżna. Proposti li se jwasslu biex l-ispejjeż tal-kumpaniji u l-imprenditori jonqsu u l-pagi tal-ħaddiema jiżdiedu. Tas favur Malta, favur l-imprenditur, favur ir-retailer, noħolqu iktar xogħol u nrażnu l-għoli tal-ħajja. Waqt konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mid-deputat Jason Azzopardi u l-kandidati tal-Partit Nazzjonalista Stanley Zammitu u Noel Muscat permezz tal-cluster Ekonomija Tada, il-Partit Nazzjonalista ħabbar li qed jipproponi it-twaqqif ta' Fond Nazzjonali ta' 40 miljun euro biex jgħin lill-industrija tal-manifattura u l-SMEs ħalli jelbu il-problema ta' spejjeż żejda minħabba l-importazzjoni u l-esportazzjoni. Din il-proposta kienet infassla wara konsultazzjoni mal-stakeholders kollha kif kien innotat li pajjiżna ma jistax jikkompeti ma' pajjiżi oħrajn għaliex għandu ħafna spejjeż marbuta ma' trasport kif tixet l-istatistika. Id-dejta fil-fatt turi li l-imprenditur Malti iħallas 20 euro minn kull 100 euro fuq importazzjoni u esportazzjoni. Din is-sitwazzjoni komplet tigrava minħabba l-pandemija tal-COVID-19 kif container miċ-Ċina lejn Malta li kien jiswa lill-imprenditori 2000 euro issa sar jiswa 11,000 euro. U għalhekk il-Partit Nazzjonalista qed jipproponi li jinħoloq fond ta' 40 miljun biex jgħin lill-intrapriża. Il-Partit Nazzjonalista qed isejjaħ lill-Gvern biex jagħmel talba lill-Kummissarju Ewropew sabiex Malta tagħmel il-każ tagħha biex ikun hemm emendi għal regoli ta' State Aid ħalli issir eċċezzjoni biex il-poplu ikun jista' ta' kull sena jibbenefika minn għajnuna finanzjarja u jkun aktar kompetittiv. Apparti din il-proposta li ntlaqat tajjeb ħafna minn kulħadd, Partit Nazzjonalista fil-Gvern iwiegħed aktar miżuri biex jgħin lin-negozji u l-ħaddiema. Innaqsu l-ispejjeż għall-importaturi u l-esportaturi, igawdi fl-aħħar mill-aħħar il-konsumatur Malti, Malta tkun aktar kompetittiva, jitnaqqas il-ħin biex titwassal il-merkanzija u jinħolqu opportunità ta' impjiegi ta' kwalità u pagi aħjar. Qed jiġi propost li jsir investiment neċessarju f'Intermodal Hub internazzjonali strateġiku u holistiku li jgħaqqad il-merkanzija trasportata b'modi differenti minn u lejn pajjiżna, li jiġi inċentivat investiment fi pjattaformi diġitali komuni u aċċessibbli permezz ta' application programming interfaces għal persuni kollha konċernati, li tiżdied l-aċċessibilità għal prodotti u għas servizzi għawċin għal Maltin u viċi versa, u li tissaħħaħ l-infrastruttura lokali sabiex prodotti mixtrija mill-konsumatur Malti b'mod diġitali jaslu għandu bl-aktar mod effettiv u faċli. Dan huwa impenn ta' Partit Nazzjonalista li meta jkun fil-Gvern b'modi moderni u effettivi jinċentiva u jgħin kemm lill-industrija kif ukoll lill-konsumatur. Kien Kutajjar, Net News.